19 ta' Marzu, San Giuseppe, ir-raġel tal-Verġni Mqazza Marija, għex fl-ewwel seklu. San Giuseppe kien min-nisel tas-Sultan David u kien daqsxejn ta' ħaddiem tas-sena ta' Mastru Taxxa f'Nażaret. Dan il-bniedem umli, twajjeb u qaddis kellu responsabbiltà mill-akbar fdata f'idejh, jew aħjar ġie mogħti lilu privileġġ uniku, dak li jieħu ħsieb tal-Madonna u ta' Ġesù. San Giuseppe l-arus tal-Madonna kien magħżul minn Alla biex ikun il-missier putattiv tal-iben tal-Alla magħmul bniedem. L-Evanġelji jagħtuna ftit tarif dwar dan il-qaddis, imma ifaħruh bis-sejjed meta jsejħulu bniedem ġust, li fil-lingwaġġ Bibliku ifisser bniedem imżejjem b'kull virtù. Tradizzjoni qadima li żammet l-Eruq tgħid li hu kien xieħ ħafna meta żżewweġ lil Marija. Dan jidher li kellha l-iskop biex tenfasizza t-tnissil verġinali ta' Ġesù, imma fil-fatt m'għandniex naħsbu li San Giuseppe kien xieħ meta żżewweġ lil Marija. Meta seħħet it-tħabbira tal-Anġlu, Marija kienet diġà marsa ma' San Giuseppe, imma hi ma qarfitu xejn b'dak li kien seħħ fiha u ħalliet lil Alla jaħdemu. Meta Giuseppi intebaħ li Marija saret u ħaseb li jitlaqa bil-moħbi, imma l-Anġlu tal-Mulej għarraf ukoll lil Giuseppi li dak li seħħ f'Marija kien sar bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu lil Marija b'martek għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Mattew kapitlu 1 vers 18. L-Anġlu qallu wkoll li hu kellu jagħtih l-isem ta' Ġesù. Imbagħad Giuseppi ħa għandu lil Marija. San Giuseppe assista lil Madonna fit-twelid ta' bina. 8 jiem wara ħaħsieb li t-tifel ikun ċirkonċiż u semmih Ġesù kif kien ħabbarlu l-Anġlu. 40 jum wara t-twelid tat-tarbija mar fit-Tempju ta' Ġerusalemm flimkien mal-Madonna biex jippreżentaw lit-tarbija lil Alla skont il-liġi ta' Mosè. Xhur sew wara, fuq twissija mill-Anġlu ħa lil Marija u l-Ġesù u telaq bihom minn Betlem lejn l-Eġittu, fejn baqa' sakemm miet Erodi li rid joqtol lit-tarbija Ġesù. Meta darba Ġesù, tifel ta' 12 sena, intilef, San Giuseppe baqa' ma' Marija ifittxuh sakemm sabuh. Bla dubju, San Giuseppe miet qabel il-passjoni ta' Ġesù, għax kieku Ġesù ma kienx se jafda lill-ommu f'idejn San Ġwan. B'misteru tal-Providenza, id-devozzjoni lejn San Giuseppe ma nxterditx kmieni fil-Knisja, iżda kienet riservata għal żmienna għalkemm ħafna qaddisin bħal San Bernard faħru il-virtujiet u l-privileġġi tiegħu. Fis-seklu 15 il-Franġiskan San Berardino ta' Siena xerret il-qima lejh, iżda kienet Santa Teresa ta' Avila li għamlitu popolari billi kitbet fuqu fl-awtobiografija tagħha. Lil qaddisin oħra Alla tom il-grazzja li jgħinu lil bnedmin f'xi ħtieġa speċjali, iżda lil dan il-qaddis glorjuż jinnaf bl-esperjenza Alla tah il-grazzja li jgħinna f'kollox. Il-Papa Ġwanni 23 daħħal l-isem ta' San Giuseppe fil-kanoni Ruman. Poġġa il-Konċilju Vatikan it-tieni taħt il-patroċinju tiegħu u qal: San Giuseppe jallimna nobdu, inżommu s-silenzju, nitkellmu meta jeħtieġ, b'moderazzjoni u ħlewwa. Fi żmienna id-devozzjoni lejn dan il-qaddis hija mxerda ħafna, anki fostna. F'Malta id-devozzjoni lejh imbdiet fir-Rabat, fejn hemm l-arċikonfraternità dedikata lil dan il-qaddis kbir, San Giuseppe u l-patrun tal-Knisja Kattolika u ta' diversi pajjiżi u organizzazzjonijiet,
mod speċjali huwa il-protettur tal-ħaddiema. Jidher ċar li miet qabel ma Ġesu ta' bidu għal ħajja tiegħu pubblika, bla dubju ta' xejn assistit minn Ġesu u minn Marija. U għalhekk il-Knisja għarfitu bħala protettur tal-agonizzanti u tal-moribondi. Il-qima lejh hija ferm qadima fil-Lvant, speċjalment fl-Eġittu, imma fil-Punent l-ewwel Knisja iddedikata lilu inbniet fil-Bologna fis-sena 1129. Waqt li kien il-Papa Franġiskan konventwal li daħħal il-festa tiegħu fil-kalendarju universali fl-1474. Fl-aħħar nett, il-Beatu Papa Piju IX nhar it-8 ta' Diċembru tal-1870 ħattru bħala l-patrun universali tal-Knisja kollha. Il-Papa Ljun 13 mar joħroġ enċiklika l-aktar sabiħa dwaru fis-sena 1893. Il-Papa Piju XII fl-1955 waqqaf il-festa tiegħu ta' San Ġusepp Ħaddiem għall-ewwel ta' Mejju bħala l-patrun u l-mudell tal-ħaddiema. Famuż fostant knejjes ta' San Ġusepp, is-santwarju tiegħu f'Montreal fil-Kanada inwaqqaf minn Sant'André Bassetti li kien braden Kanadiż tas-Salib Imqaddes biex jagħti qima lil-Qaddis bħala il-patrun speċjali tal-Kanada. U naturalment jeżistu diversi kongregazzjonijiet ta' patrijiet u ta' sorijiet iddedikati lill-Patriarka ta' Nazaret, fosthom il-Patrijiet Ġuseppini ta' San Leonardo Murialdo u s-sorijiet ta' San Ġusepp tal-Apparizzjoni ta' Santa Emilia de Vallar li ġiet f'Malta fis-sena 1842. U ma ninsewx il-qaddisin tal-ordnijiet reliġjużi oħra li tant xerdu d-devozzjoni lejn San Ġusepp bħal Benedittini, Ċisterċensi, San Bernard, id-Dumnikan San Vincenz Ferreri, il-Franġiskan San Berardino ta' Siena, il-Karmelitana Santa Teresa ta' Ġesu u San Luigi Guanella li waqqaf is-santwarju ta' San Giuseppe al Trionfjal. Ġewwa Ruma anki l-Beatu Nazju Falzon kien devot kbir ta' San Giuseppe. San Ġwan Battista de la Salle għażlu bħala l-patrun speċjali tal-istitut tiegħu u ħalla bil-miktub li il-Brothers jeħtieġu biex inislu fit-tfal devozzjoni dejjema lil San Giuseppe, mudell tal-missirijiet. Fil-waqt li San Giuseppe huwa l-mudell perfett ta' dawk li huma responsabbli tal-edukazzjoni tat-tfal, San Ġwan Battista de la Salle ried lil Brothers kuljum jgħidu il-latanija ta' San Giuseppe. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi ta' San Bernardino ta' Siena, saċerdot, dwar San Giuseppe bit-titlu Missier Putattiv u Assis Fidil. Kull darba li Alla jagħti grazzja speċjali lil xi anġlu jew bniedem huwa jimxi skont regola ġenerali li hija din li meta hu jogħġbu jażel lil xi ħadd għal dik il-grazzja speċjali jew għal xi stat għoli huwa jagħti l-kariżmi kollha meħtieġa u li l-iżjed jixraqlu li dik il-persuna magħżula u lill-uffiċċju tagħha. Dan ta' bilħaq ġara l-iżjed f'San Giuseppe, il-missier putattiv ta' Sidna Ġesu Kristu u l-aruż veru tas-Sultana tad-Dinja u Sitt l-Anġli. Il-missier Etern għażlu biex ikun missier putattiv u assis fidili u ħsieb l-aqwa fost it-teżori tiegħu, jiġifieri ibnu u l-arusa tiegħu. U hu qiegħda dan l-uffiċċju fedeltà mill-akbar. Għalhekk qallu l-mulej, għaddej tajjeb u fidil, idħol fil-għena ta' sidek. Jekk inti xebbaħ lil San Giuseppe mal-Knisja kollha ta' Kristu, forsi hu mhuwiex dak ir-raġel magħżul u speċjali li bih taħtu Kristu daħal fid-dinja b'mod jixraq u kif imiss.
Jekk mela l-Knisja mqazza kollha hija midjuna lejn l-Om Verġni għax permezz tagħha stħaqqilha tilqa' lil Kristu, żgur li wara Marija hija għandha trott ħajr u tagħti ġieħ speċjali lil San Ġusepp. Permezz ta' Ġuseppi ingħalaq it-Testament il-Qadim, hekk li l-ġieħ tal-Patriarki u l-Profeti kiseb il-frott imwiet, għax tassew u waħdu ħaf il-ġisem lil dak li Alla kien wiet lilu. Meta kien fid-dinja Kristu ta' lil Ġuseppi dik l-imħabba, il-qima u l-ogħla ġieħ li iben jista' jagħti lill-missieru. Għalhekk ma hemm ebda dubju li issa fis-sema wkoll jagħtih din ix-xhieda, anzi ikattarlu sal-milja kollha tagħha. Mela mhux ta' bxejn lil mulej jgħidlu idħol fil-għena ta' sidek, għalkemm l-għena tal-ħajja ta' dejjem jidħol fil-qalb tal-bniedem u jimlija, iżda l-mulej aktar għażel li jgħidlu idħol fil-għena biex donnu fissirlu b'mod mistiku li dan il-għena mhux biss jinsab ġewwa fih, imma qiegħed idawru minn kullu mkien u jixorbu fih u jagħtih kollu kemmu qisu bħal baħar bla qies. Mela ftakar fina Qaddis Ġuseppi u blajnuna tat-talb tiegħek idħol għalina quddiem l-iben potattiv tiegħek. Iżda xerret ukoll fuqna it-tieba tal-Verġni mqazza, arusa tiegħek, l-Om ta' Kristu. San Ġusepp u l-Qaddis tas-skiet, ħaġa li ma tantx tmur tajjeb għal żminijietna, għal ħajja maġla u mqalba tagħna. U l-Qaddis tas-skiet u xempju għal ħafna, il-patrun tal-ħajja interjuri, il-ħajja tar-ruħ, maquda ma' Alla fil-qadi ta' dmirijietna ta' kuljum. U int, kemm toss is-skiet li jgħinek tingħaqad ma' Alla fit-talb, tirrifletti fuq l-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin u taqdi d-doveri tiegħek bla ftaħir u b'mod umli? Taraf li jint ukoll imsejjaħ biex tieħu ħsieb ta' Ġesu u Marija billi tgħix ta' persuna ġusta fis-saltna tagħhom tad-dawl u l-ġustizzja. Kif qed tgħin biex issaħħaħ u tipproteġi l-fidi nisranija mill-Erodjani ta' żminijietna? Qiegħed tirsisti għalmenu bit-talb biex dawk l-insara li tbedu mill-Knisja jerġgħu jinstabu fiha kif Ġuseppi u Marija wara ħafna taħbit u qsim ta' qalb sabu lil Ġesu fit-Tempju. Għandek devozzjoni vera lejn dan il-Qaddis kbir, iddur lejh fit-talb biex hu b'setetu jidħol għalik fi ħtiġijietek l-aktar dawk tar-ruħ. U xieraq li nagħlqu b'talba popolari lil San Ġusepp. Qaddis Ġuseppi, fil-hemm li fih ninsabu lejk nirrikorru u b'tama qawwija nsejħu l-patroċinju tiegħek wara dak tal-arusa mqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba li biha kont marbut max-xebba bla teba' Alla. U fġieħ dik l-imħabba ta' missier li biha ħabbejt li tfajjel Ġesu. Nitolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wirt qasiż li Ġesu Kristu rebaħ b'demmu u li bis-seta u bl-għajnuna tiegħek tidħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif intu Ġuseppi kont taħseb f'din l-art għall-familja imqazza u tħarisa, hekk ukoll ħu ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġo nofsna missier ħanin din il-pesta ta' erruri u ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mis-smewiet f'din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' dlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba ħlist mill-mewt lil bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza ta' Alla mit-tnassis tal-edewwa u minn kull hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed u waħda minna il-patroċinju tiegħek sabiex bl-eżempju u bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqalgħu lilna ta' dejjem
ġewwa l-ġenna. Amen.